2 minn 6 assistenti kummissarji tal-Pulizija rreżenjaw mill-kariga tagħhom fl-aħħar xarejn fost ħassib ta' pressjoni u kundizzjonijiet ħżiena tax-xogħol fil-korp tal-Pulizija. Storja li ġiet ippubblikata mit-Times of Malta tirrapporta kif Stephen Gatt li kien responsabbli minn 6 distretti tal-Pulizija fit-Tramuntana ta' Malta u Fgħawdex ħalla l-korp ftit tal-jimilu fil-waqt li Nezren Grixti li kien responsabbli mill-Operational Support Unit irtira ix-xahar li għadda. Ir-riżenji tagħhom iħallu 3 pożizzjonijiet vakanti fil-livell ta' assistent kummissarju, it-tielet l-iktar gratoli fil-korp tal-Pulizija. Stephen Gatt inħatar assistent kummissarju fl-2014 u Nezren Grixti kien ilu fl-irwol sa mill-2017. It-Times qalet li huwa minnu li ż-żewġ uffiċjali għolja servew għal aktar minn 25 sena fil-korp u għalhekk setgħu jirtiraw. Madankollu sorsi fil-Pulizija qalu li riżenji tagħhom waslu fi żmien meta diversi uffiċjali tal-Pulizija speċjalment dawk fi gradi jola, iħossu li ma jistgħux ilaħqu mal-volum tax-xogħol li qed jiżdied u l-pressjoni li dejjem qed tikber min-naħa tas-superjuri tagħhom. Jidher li ħafna uffiċjali għolja mhux tifittxu li jieħdu promozzjonijiet peġġa daqskemm kienu qabel ma' Angelo Gafà sar kummissarju tal-Pulizija, dan peress li żdiedet ferm il-pressjonijiet f'xogħolhom. Minn barra dan bosta persuni mhux qed ikunu mħajra biex jidħlu għal dan ix-xogħol peress li l-paga hija waħda baxxa meta kkumparata mar-responsabbiltajiet li għandhom. Ta' min wieħed ifakkar li d-deputat kummissarju tal-Pulizija Alexandra Mamo ukoll irreżenjat mill-korp f'Novembru li għadda u l-pożizzjoni tagħha li hija t-tieni wara l-Kummissarju tal-Pulizija għadha vakanti. Fawissu s-Supretendent Frank Tabone li kienet jissemma biex isir kap tad-Dipartiment tal-Investigazzjoni tar-Reati Finanzjarji ukoll ħalla l-korp biex jibda karriera legali. Spettur ieħor tal-Pulizija Anthony Sherry li kien responsabbli għal diversi każijiet ta' korruzzjoni ta' livell għoli telaq ukoll f'Ġunju li għadda. Dan kollu jkompli jitfadawn fuq is-sitwazzjoni inkwetanti li bħalissa jinsab għaddej minna l-korp tal-Pulizija. Ħafna jistqarru li bil-ħatra ta' Angelo Gafà bħala kummissarju ftit li xejn inbidlu affarijiet fih dan il-korp mill-amministrazzjoni ta' qabel, bl-unika differenza tkun li Angelo Gafà qed jiddemoralizza lil korp in ġenerali.